ftit aktar minn ġimatejn wara l-infetaħ id-diċ tal-imdina mill ministru ta' dakizmin Lorenz Gonzi, ix xol ta' pavimentar diġan għala. Nar is sitta ta' marzu fl ħin qabel l-elezzjoni ġinnawgurat id-diċ tal-imdina, ix xol ta' nsar bil għaġla li kif jieġdu dawn il-ritratti diġa il-ħsarat, fostom sim fil-pavimentar. Il-proġett ta' d tal-imdina kien imwijet f'jannar tal-2011 u kellu jkun l tal-2012 ma dan kollu dan il-proġett mux tal-li ma kienx lest il-sena li għaddiet, tal-li sal-jum il-nifsu li fiħin il fetax il-proġett kien għadu maġiċ il-finalizzat. Fu s-sit sa sija għabel l inawgurazzjoni kiena tem inġenja dien biex xoll fos kna tan -mun u munselli tal-ħamrija. Kien għadu għet jitneħħaw kol il-trailer u fil-proġett. bil ħaddim ma jġru minn posta li jħor biċitella u kem jistajkun xoll għabel l-inaugurazzjoni.